il-Knisja f'Malta dejjem kien jimpurta mill-Maltin li għal raġuni jew oħra ikollhom iħallu art welidhom. Għalhekk inħolqot u kibret il-Kummissjoni Emigranti. Kienet tgħin il dawk il-Maltin li jmorru barra minn Malta fl-art tal-emigrazzjoni bħalmuma l-Awstralja, l-Amerika u l-Kanada. Din kienet l-emigrazzjoni tal-massa wara l-aħħar gwerra dinjija l-iktar. Però maż-żmien l-emigrazzjoni minn Malta bdiet tispiċċa, però bdiet realtà ġdida meta Malta ħasbet biex tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. U għalhekk ħafna Maltin bdew isibu ruħhom biex jaħdmu mal-istituzzjonijiet Ewropej. Illum bejn Brussell u Lussemburgu għandna iktar jew kważi mal-elf ruħ. Jiena fuq xewqa ta' Monsignor Arċisqof Giuseppe Merċieqa bdejt din il-ħidma li immur inżur il-Komunità Maltija kull xahar biex hekk il-Komunità Maltija ma tħossix abbandunata mill-Knisja f'Malta. Jiena għalhekk kull xahar immur u nasal il-Lussemburgu bil-lejl, il-ġurnata tal-għada li nasal inżur l-Iskola Ewropea fejn hemm tfal ta' familji Maltin, kultant ukoll inkellem tfal studenti oħrajn minn pajjiżi oħra li jkunu però jidħlu għal lezzjonijiet tal-reliġjon Nisranija Kattolika. Imbagħad wara l-ofsinhar ġeneralment immur inqaddes u anke inqarar jew min ikollu bżonn li nkellmu għal preparazzjoni pereżempju biex irċievi s-sagrament taż-żwieġ fil-qorti tal-awdituri. Dak ikun il-Lussemburgu. L-għada fil-għodu, ġeneralment ikun il-ġimgħa, niħseb biex ninżel lura jew immur lura Brussell. Brussell nasal qisu għall-ofsinhar, hemmhekk l-istess imbagħad ikolli appuntament wara l-ofsinhar jew dar Malta fejn hemm ħafna mill-impjegati u ħafna mill-Maltin imbagħad wara li jispiċċaw mix-xogħol tal-Istituzzjoni Ewropea jiġu hemmhekk jew inkella s-Sibt il-Fwajer Katolik għand il-Ġiżwiti fejn inkun nista' niltaqa' magħhom fuq bażi personali għal pariri jew preparazzjoni kif qed ngħid għas-sagramenti jew il-qoddies u l-qrar. U hekk inżommu din il-ħolqa din ir-rabta bejnietna. L-interess ta' dawn ħutna huwa dejjem sabiħ u inkoraġġanti. Bħal kull ħaġa oħra jkollok minnu iktar interessat minnu inqas interessat, però ħafna drabi ifittxuna u jkellmuni għal problemi personali u anke jisibu s-servizz tagħna meta huma jiġu bżonn biex hekk ikomplu mixjin fil-ħajja tagħhom nisranija. U kemmu sabiħ li nibqgħu narfu li aħna Maltin fi knisja waħda.